li kellna nieqfu naħsbu ftit bis-serjetà nindunaw kemm hawn tajjeb madwarna fil-persuni u anki fil-ġrajiet li d-dinja tagħna tgħix minn jum għal ieħor. Imma aħna spiss influwenzati mill-aħbarijiet żiena li kontinwament ibbombardjati minnhom. Mhux l-ewwel darba xi ħadd minna joħorġ blajta imma għaliex Alla jippermetti dan il-ħażen kollu. Għaliex Alla ma jwaqqafx u forsi b'naqra aktar vjolenza ngħidu għaliex Alla ma jeqridx il-persuni li jagħmlu il-ħażen. Għaliex? Insellmilkom u nistedinkom għal 295 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Alla ma jeqret lil ħadd u ma jwaqqaf lil ħadd. Oġbu jagħti libertà sħiħa lil kull bniedem, anzi, id-dinjità tal-bniedem qiegħda fil-libertà li jażel u jagħmel it-tajjeb imma li spiss aħna nafu, inklużi aħna forsi, nabbużaw minn din il-libertà. Bil-parabola li sejrin nisimgħu f'dan is-16 il-ħadd ta' matul is-sena, Ġesu jfakkarna li Alla jistenna lil kulħadd biex juri ħniena lil kulħadd, jagħti żmien lil bniedem biex jindem kif sejrin nisimgħu fl-ewwel qari biex jagħmel ħniena ma' kulħadd. Alla jiżra tajjeb il-qamħ, il-bidwi jiżra l-qamħ, l-għadu tiegħu ix-xitan jiżra s-sikrana u għal-ħażen li hawn madwarna u mad-deċiżjonijiet żiena li aħna nieħdu. Il-qaddejja jitolbu lis-sit skont il-parabola biex jaqalgħu is-sikrana. Imma s-sit baqa' l-kbir li kien jibża illi jinqala wkoll il-qamħ jgħid nistennew sa ma tnejn jagħmlu l-frott. U mbagħad issir ħasla bejn il-frott it-tajjeb tal-qamħ u l-frott il-ħażin tas-sikrana li jagħti irid jinġabar u jinxteħed fin-nar biex jinqered. Dejjem sejrin naffaċċjaw ir-realtà tal-ħażen. Però attenti, dejjem naffaċċjaw ir-realtà tal-ħażen anki fina il għaliex bit-tajjeb kollu li l-mulej oġbu jżejjinna bih mhux l-ewwel darba anke l-ħażin jinbet fina. Jinbet fina u madwarna. Alla jagħti iż-żmien lili, lilek, lil kulħadd biex nindmu u nagħmlu tajjeb. Jalla fil-mument tal-għażla li nġabru mat-tajbin ħalli nieħdu il-għena ta' dejjem. U jalla il-ħażen u l-ħażin li nagħmlu jew li jsir jinxteħed fil-bellija tan-nar. Forsi mhux tant tal-infern, imma fil-bellija tan-nar tal-ħniena u tal-maħfra infinita ta' Alla l-imbierek. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.